Il-Fondazzjoni Rise se tibbenefika minn investiment ta' aktar minn 600,000 euro fuq medda ta' 3 snin biex jiġi assigurat is-sostenn ta' din l-għaqda li tagħmel xogħol imprezzabbli fis-soċjetà. Il-fundatur tal-Fondazzjoni Rise, Charles Mifsud, spjega kif din l-għaqda kienet ta' għajnuna għal diversi persuni li għal xi raġuni jew oħra xelfu dfrehom mal-ġustizzja. Pratikament l-iskop illum rajna wkoll minn studju li ħareġ minn għand ġiex professjonalisti fejn hemmhekk huma għamlu audit ta' dan il-programm tul dawn il-5 snin fejn ħarġu x'fatturi li dan il-programm għen biex ir-riċedività fil-pajjiż tonqos. Il-Ministru għall-Ġustizzja Soċjali Michael Falzon sostna kif dan l-investiment huwa prova li dan il-Gvern jemmen fl-importanza li jingħata it-tieni ċans biex eks-priġunieri ma jitwarbux mis-soċjetà. Hawn spjega kif dan mhuwiex l-uniku ftehim soċjali li jeżisti bejn il-Gvern u din il-Fondazzjoni. Bħala Gvern għandna ftehim mar-Rise li jaqda li tgħin eks-priġunieri illi jerġgħu jintegraw fis-soċjetà, nitkellmu fuq ftehim ta' iktar minn 600,000 euro li mhuwiex somma żgħira meta wieħed jikkalkula u li wkoll huwa mifrux fuq 3 snin. Il-Ministru qal li l-Fondazzjoni Rise mhix l-unika għaqda mhux governattiva li l-Gvern jgħin u tenna li investimenti bħal dawn huma xhieda tar-ruħ soċjali tal-Gvern.